Insellmilkom u nilqakom għal 21 episodju tal-programm Etimoloġija. Ġimgħa wara ġimgħa qed nesploraw kliem, idjomi u espressjonijiet li qed jgħinuna napprezzaw aktar kemm sabiħa din il-lingwa li tagħmilna Maltin. Fil-fatt tal dawk li llum qed jingħaqdu magħna l-ewwel darba tul il-programmi li għaddew stħarriġna l-ġrajja wara il-kelma. Dan ifisser li ma waqafniex biss mat-tifsir, dak inħalluh f'idejn id-dizzjonarju. Aħna qed ninżlu aktar fil-font u nistħarġu dan il-kliem biex naslu sal-oriġini tiegħu. Kif dejjem għedna, meta nifqu biss mat-tifsir, inkunu qed nitilfu ħafna mir-rikkezza tal-lingwa. Pas-soltu se naqsmu l-programm fit-tnejn. Fl-ewwel parti se nitkellmu dwar l-etimoloġija ta' nom u fit-tieni parti se nkunu qed inħarsu lejn espressjoni komuni ħafna. Mhux se nħallikom aktar bil-kurżità, tlaqna flimkien f'dan il-vjaġġ lejn l-etimoloġija. Matul il-programmi li għaddew rajna kif ħafna mill-kliem li għadna nużaw illum il-ġurnata jiftħu tieqaġ kejkna fuq l-istorja ta' missirijietna jew inkella il-mentalità tagħhom. Rajna kemm osservaw u kemm applikaw dak li raw anke fin-natura biex ħarġu vokabularju u espressjonijiet li dew lilhom u għadhom jaqdu lilna llum, anke jekk aħna x'aktarx li tlifna is-sens oriġinali tagħhom. Dan huwa dak li qed jipprova jagħmel dan il-programm, jiġifieri li jimxi mal-kelma vjaġġ lura fi żmien biex jasal sas-sens oriġinali. Il-kelma li se nitkellmu dwarha llum hija pastas. Ma hemmx għalfejn nispjegaw x'inhi. Nużawha biex nirreferu għal xi ħadd li huwa baxx, ħamallu bla edukazzjoni jew inkella biex nirreferu għal xi tifel imqareb li ma jisma' minn xejn. Min isegwi dan il-programm xi ġimgħat ilu tkellimna fuq il-kelma ħamallu li s-sens oriġinali tagħha huwa simili għal dak ta' pastas. Madankollu jekk il-kelma ħamallu is-sors tagħha huwa l-Arbi, fil-każ ta' pastas is-sors huwa l-Isqalli. Fil-fatt pastas ġejja minnhom bastażu li hi varjant ta' vastażu li għandha tliet tifsiriet, jew reffieħ, travu u vulgari kif insibu fil-Malti. Immaġina xi ħadd li jtolbok iġġor xi ħaġa u inti tgħidlu forsi b'nofxajta mela ħsibni l-pastas tiegħek, qed tindunaw għadna qed nagħmlu referenza għas-sens oriġinali ta' tqandil jew ir-reffieħ, anke jekk illum nużawha aktar biex nirreferu għal xi ħadd li huwa vulgari. It-tifsira oriġinali tidher li kienet ta' reffieħ li tinsab fit-tifsira ta' ġejsa, jiġifieri travu importanti li jkun qed iżomm travi oħra. Issa minħabba li r-reffieħ dejjem kien ikun ta' klassi baxxa jew inkella xi jsir, tniżlet l-assoċjazzjoni mal-klassi il-baxxa u l-ħamallaġni. Dan ifisser li t-tielet tifsira hija estensjoni semantika u anke figurattiva tal-ewwel tifsira. Iżda dwar dan se nkunu qed niltaqgħu mal-Professur Charles Briffa u li se jkun qed jispjegalna aktar. Naraw x'għandu xejdilna. Pastas issa mhijiex ġejja mill-Arbi imma ġejja mill-Isqalli. Pastasu. Li wkoll kien ir-reffieħ il-porter imma l-istess. Kien dak il-bniedem taf, goff u li ma kellu skola. Kieku kellu xi skola, issa hawnhekk qed nerġgħu mmorru lura lejn il-modi dawk li kellhom skola, x'kienu il-Maltin li kellhom skola. Spiċċaw il-klassi tan-nofs, mhux il-klassi l-baxxa, u fil-klassi tan-nofs min kien hemm? Xi qassisin, nutara, avukati, tobba, fehmna dawk kienu qegħdin niftehmu, u mbagħad naturalment kien hemm l-onja, il-klassijiet l-onja, però l-klassijiet il-baxxi hawnhekk pastas kien jagħmel magħhom, ara kien imur u jipprova jaqla xiekol da billi joqgħod iħott bil-bastimenti għall-art jew nkella bil-maqlub. Dak li ġor. Issa. Allura kif ġiet? Meta jien ngħidlek inti tgħidli biex nagħmlek xi ngħidlek mela jien pastas tiegħek ħej. Ġifieri ma rridx noqgħod naqdik
u nġollok il-problemi tiegħek, ara, il-moħħ kif jaħseb. Però mbagħad kien hemm l-iżvilupp ieħor tal-pastas, kemm hu pastas smajtux għad. Hemmhekk għaliex, għax hemmhekk minħabba l-konnessjoni mal-klassi l-baxxa, naturalment il-lingwa kienet tkun daqsxejn laxka, u forsi għal-widna tal-politi kienet tkun ukoll daqsxejn vulgari, ftemna, kif sa ċertu punt għadha llum, għax llum kelma vulgari għax ngħidha bl-Ingliż ma tinstemax vulgari, ma jekk ngħidha bil-Malti tinstema pastaza, għandna ġalusa pastaza. Għad niftehmu ġifieri hemmhekk daħlet dik it-tifsira tal-kelma pastas illi xi ħaġa li hija vulgari fil-fatt. Mela bħala pastas, illum il-ġurnata iktar bħala vulgari milli bħala xi ħaġa bħala porter biex niftehmu xi ħadd li qed iġorr sewwaħ, għax dik bħala porter ħlief f'dik l-espressjoni li normalment il-pastas tiegħek hemm biss baqgħet ippreservata dik it-tifsira. Fit-tieni parti tal-programm kemm il-darba tkellimna dwar espressjonijiet li nużaw ta' spiss fit-taħdit tagħna. Anke hawn inkunu qed nitilfu ħafna mir-rikkezza u l-ġmiel tal-lingwa jekk nifqu biss mat-tifsira ta' espressjoni mingħajr ma nesploraw l-etimoloġija tagħha. Illum se nitkellmu fuq l-espressjoni telalu San Filep. Nużawha għal xi ħadd li jkun irrabja ħafna, tilef il-paċenzja qabżitlu iċ-ċinga jew inkella kif ngħidu tilef l-erre. Nużawha ta' spiss u ċert li kull min juża ġieli staqsa fejn daħal dan l-imbierek San Filep. Nimmaġina li iż-żebbuġin jagħmlu din il-mistoqsija ħafna aktar minn ħaddieħor. Iżda illum se jkollna niddisappuntawhom ftit. Għax San Filep li nirreferu għalih din l-espressjoni mhuwiex San Filep tal-ġira, il-padrun tagħhom. X'aktar xi din l-espressjoni tirreferi għal San Filippo Neri, qaddis li huwa popolari ħafna b'mod partikolari mal-ġirien tagħna Taljani. San Filippo Neri twilet Firenze fl-1515. Huwa kien ħalla in-negozju tal-familja u ta' 36 sena kien ordnat assis u wettaq ħafna mix-xogħol tiegħu f'Ruma. Kien magħruf ħafna għal qrar u kien ilaqqa n-nies għat-talb u saħansitra kien waqqaf oratorju u li fih kien ilaqqa n-nies b'mod partikolari t-tfal biex jgħallimhom u anke jitlob magħhom. Fil-fatt huwa kien jiġbor li tfal dak iż-żmien skola ma kellhomx u kienu jispiċċaw jiġġerrew mat-triq. Jingħad li kien bniedem ġentili ħafna, kien jagħmel ħafna karità u kellu wkoll sens ta' umorizmu. Madankollu jingħad li darba fost l-oħrajn, Filippo Neri kien qed jipprova jipperswadi raġel ta' kondotta ħażina biex ibiddel l-imġiba tiegħu. Iżda dan kellu rasu jibsa u minkejja l-pariri tas saċerdot baqa' dej bil-ħajja tiegħu sakemm fl-aħħar qabżitlu qabad lil ħabsi mill-kozz ta' u sabtu mal-art. Dan tant inħasal bl-ġir tiegħu li dinha u spiċċa biex għamel qrara sħiħa dak il-ħin stess. Mela mhux ħaġa kbira li anke aħna nintilfu l-paċenzja u jitlanna San Filep. Iżda dwar dan se nħallu lil Martin Morana biex jispjegalna aktar. Dak mhux San Filip ta' Ħażebbuġ imma huwa San Filippo Neri. Aħna ngħidu telalu San Filip, imma liema San Filip. Jiena fuq il-Wikipedia sibt xi 4-5 San Filipijiet ġifieri. U wieħed minnhom San Filippo Neri, jekk taqra l-istorja tiegħu, kien bniedem ċajtir immensament, kien bniedem ta' ċertu umorizmu. U allura biex bniedem bħalda ta' biżlu jekk kienu, dak kien qed jipprova darba. Iġiel, iħajjar bniedem ħabsi, bniedem ta' karattru ħażin ħafna biex ibiddel ħajtu. Sewwa? U dan ma rrid jisma' b'xejn. U dan San Filippo Neri fl-aħħar ma felaħx aktar għalih. Qabżitlu kif ngħidu bil-Malti, qabdu minn sidru u issussaħ taħt kaxkira sussaħ waħda sew. Jiġifieri dan San Filippo Neri vera qabżitlu. Mhux taf xejn allura meta ngħidu illi qabżitlu San Filip. Sewwa ġifieri telalu San Filip il għaliex
biex xi ħadd bħal da qaddis, bniedem kalm, bniedem l-umorizmu taqbes lilu, tista' taqbes il kulħadd. B'San Philip niġu fit-tmiem programm ieħor mis-sensiela Etimoloġija. Nittama li bis-saħħa ta' din l-informazzjoni qed tapprezzaw aktar kemm hi sabiħa l-lingwa u kemm importanti li nistudjawha. Tajjeb li nkunu nafu kif niktbu Malti tajjeb imma tajjeb ukoll li nifhmu nistudjaw aspetti differenti tal-lingwa. Meta nagħmlu dan b'mod partikolari fl-iskejjel tagħna, nkunu qed nassiguraw li l-lingwa nżommuha ħajja u tan-nies u mhux tispiċċa xi ħaġa sempliċiment tad-dizzjonarji u tal-kodba. Jien nerġa' nkun magħkom bħallum ġimgħa b'episodju ieħor ta' dan il-programm. Sa dakinhar insellmilkom u nawguralkom ġimgħa mill-aqwa. Saħħit. Jintasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija daqet mota l-Ave Marija tlet kittarri jintuna mal-ħemda il-ġmil